Il-Ministru Edward Zammit Lewis indika li l-Gvern mhux se jmur quddiem il-Kummissjoni Venezia biex jikseb l-approvazzjoni tagħha dwar il-metodu ġdid tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Kummissarju tal-Pulizija hekk kif qed jiġi propost mill-kollega tiegħi il-Ministru Byron Camilleri li jiena entu wkoll f'din l-inizjattiva huwa fil-parametri tal-Kummissjoni Venezia. Zammit Lewis għamilha ċara li l-Gvern se jagħmel li jrid u jibqa' għaddej b'tarasu akkosta kollox. Se nkomplu għaddejn ċertament, mhux se nħalli l-oppożizzjoni l-ħadd iħallina milli naħtru Kummissarju tal-Pulizija. Sadattant wara li għadda dawn il-kommenti, il-Ministru żar lill-impjegati tal-qorti fejn spiċċa affaċċjat mir-raġel li l-menta miegħu dwar id-dewmien tal-każi tiegħu. Sistema qiegħda ħażina tittirrenġa ruħha. Sur Merċieqa, int meta kellek il-Prim Ministru Joseph Muscat, int tajtu brief fuq li jingħat il-Prim Ministru Joseph. Inti tajtu brief sur Xrieħa kelli bdejhom tiegħu jien. Qal li l-appell tiegħu qed jagħmlu mhux għalih imma l-ġenerazzjonijiet futuri. Nistigura illi għat-tfal ta' tfal tiegħek u tiegħi u ta' dak ikun hawn isimgħuni, ġibuni x'qed ngħidilkom minn A sa Z. U kellu wkoll appell il-Prim Ministru Roberta Bela biex iżomm kelmtu u jiżgura li fil-qorti tinġib is-serjetà. Naf li ħad tiġi s-serjetà, hekk wedni li bħallef, skużani, il-Prim Ministru l-ġdid hekk wedni, għallhom jien avukat u nafhom illi xiegħet.